X'inhu il-Med9 u l-għanijiet tiegħu? Il-Med9 bħal dak li se jitlaqqa illum f'pajjiżna jixbor flimkien lid-9 mexxejja tal-pajjiżi fin-nofsinhar tal-Unjoni Ewropea biex jiddiskutu temi komuni marbutin mar-reġjun, partikolarment dak tal-Mediterran. Din il-laqgħa għolja li se tibda minn dalgħodu f'pajjiżna fil-Belġ ta' Kastilja u wara nofsinhar fl-Imdina se tlaqqa lil mexxejja minn Malta, l-Italja, Franza, Spanja, il-Portugal, il-Greċja, Ċipru, is-Slovenja u l-Kroazja. Oriġinarjament imsejħa il-Med7, din il-laqgħa għolja li wkoll tlaqqa b'mod separat ministri responsabbli relatati fuq suġġetti partikolari inħolqot f'Diċembru ta' 10 snin ilu fuq inizjattiva tal-Ministri tal-Affarijiet Barranin ta' Spanja u Ċipru. L-għanijiet tal-laqat ikunu li jiġu diskussi temi relatati mar-Reġjun Mediterranju biex imbagħad wara ikunu fi front komuni bħala 9 pajjiżi matul is-summit tal-Kunsill Ewropew fejn il-mexxejja kollha tal-Unjoni Ewropea jiltaqgħu fi Brussell mill-inqas 4 darbit fis-sena. Fl-ewwel 3 snin mindu twaqqaf il-Med7 kienu jsiru laqgħat biss fuq livell ministerjali, bl-ewwel waħda tinżamm fi Spanja f'April tal-2014. F'Settembru tal-2016 il-Med7 evolva għal laqgħa bil-mexxejja tal-pajjiż tan-nofsinhar tal-Unjoni Ewropea. Din id-darba issir f'Ateni il-Greċja. Minn dakinhar din il-laqgħa għolja bejn Prim Ministri jew kapijiet ta' stat bdiet issir darba fis-sena ġieli anke darbtejn. Il-Med7 ittellet bosta pajjiżi involuti fosthom fil-Portugal, Spanja, l-Italja u Ċipru. Fl-14 ta' Ġunju tal-2019 il-laqgħa tal-Med7 saret f'Malta għall-ewwel darba. F'dik il-laqgħa li saret fil-Belġ ta' Kastilja fil-Belt Valletta kienu attendew il-mexxejja ta' 7 pajjiżi li ġew mill-qwajn mill-Prim Ministru ta' dak iż-żmien Joseph Muscat. Mal-mexxejja barranin li kienu preżenti 4 snin ilu kien hemm il-President Franċiż Emmanuel Macron, il-Prim Ministru Spanjol Pedro Sánchez, il-Prim Ministru Portugiż Antonio Costa, il-President Ċipriot Nikos Anastasidis, il-Prim Ministru Grek Alexis Tsipras u il-Prim Ministru Taljan Giuseppe Conte. L-ewwel tlieta se jerġgħu jkunu fostna għal Med9 tal-lum. F'dik il-laqgħa ta' 4 snin ilu f'pajjiżna, il-mexxejja ta' 7 pajjiżi fir-Reġjun Mediterranju iffirmaw ukoll dikjarazzjoni konġunta importanti bbażata fuq 29 prinċipju li dwarhom kienu għadhom kemm qablu fit-taħdidiet fil-Belġ ta' Kastilja. Fost l-oħrajn dak iż-żmien qablu dwar it-triq quddiem fuq il-kwistjoni ta' Brexit li kienet se tidħol fis-seħħ mill-bidu tal-2020 flimkien mal-isfida tat-tibdil fil-klima, il-Baġit Ewropew u l-innovazzjoni. Wara il-laqgħa f'pajjiżna, il-Med7 tlaqqa fi Franza f'Settembru tal-2020, waqt li f'Settembru ta' sena wara tlaqqet fil-Greċja. F'din il-laqgħa tal-aħħar il-pajjiżi kienu tellgħu għal 9, hekk kif ingħaqdu wkoll is-Slovenja u l-Kroazja biex minn hawn saret magħrufa bħala il-Med9. F'Diċembru tas-sena l-oħra, fl-aktar laqgħa riċenti tal-mexxejja tad-9 pajjiżi li saret f'Alicante fi Spanja, il-Prim Ministru Malti Robert Abela kien ħabbar li din il-laqgħa se ssir f'pajjiżna fl-2023. Dan ifisser li bil-laqgħa tal-lum il-ġimgħa 29 ta' Settembru Malta se tingħaqad ma' Spanja u l-Greċja li ospitaw din il-laqgħa darbtejn. Fil-laqgħa tal-lum il-mexxejja tal-Med9 f'Malta se jkunu qed jintlaqgħu mill-Prim Ministru Malti Robert Abela waqt li l-laqgħat jerġgħu jsiru f'żewġ postijiet storiċi, jiġifieri il-Belġ ta' Kastilja u l-eks kapitali l-Imdina.